li tkun kapaċitati l-ewwel għajnuna f'każ ta' emerġenza hija importanti u tista' salva l-ħajja ta' persuna. Kien dan il-għan li wassal lill-ferra tal-Forum Żgħażagħ Laburisti f'Raħal Ġdid biex organizza kors fil-First Aid bl-għajnuna ta' St. John Ambulance. Għajnuna fuqha ta' tagħmel id-differenza. Kien kors mifruġ fuq 9 laqat li matulhom grupp ta' Żgħażagħ setgħu jitħarġu dwar kif jagħtu l-First Aid. Fi kliem dawk li pparteċipaw, din kienet esperjenza unika illi permezz tagħha għarfu kif jistgħu isalvaw ħajja ta' persuna anke qabel ma tasal għajnuna medika. Wara dan il-kors jiena tgħallimt li meta jinqala xi ħaġa mhux iċċempel l-ambulanza jew inkella l-pulizija biss, imma tagħti l-ewwel għajnuna biex sakemm it-tim mediku u t-tim professjonisti jiġu biex ikunu jistgħu jgħinu l-persuna li tkun unconscious jew ikollha bżonn għajnuna tiegħek. Il-mexxej laburista faħħar l-impenn tal-Forum Żgħażagħ Laburisti favur inizjattivi li jmorru l-bogħod mill-politika partiġġana. Dan fil-waqt li qassam ċertifikati lill-parteċipanti kollha. Minħabba t-talba kbira li hemm għal dan it-taħriġ, il-Forum Żgħażagħ Laburisti ta' Raħal Ġdid ser ikun qed jorganizza First Aid Course ieħor aktar tard matul is-sena.